Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie ffirmat ftehim bejn id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Kunsill Lokali ta' San Ġwan li permezz tiegħu qed isir investiment ieħor fi spazju miftuħ. Ix-xogħlijiet ta' tisbieħ u rinnovar li se jsiru f'dan il-ġnien jikkonsistu f'xogħlijiet ta' skavar u bini ta' ġibjun tal-ilma, xogħol ta' pavimentar, installazzjoni ta' servizzi taħt l-art, installazzjoni ta' sistema ta' irrigazzjoni awtomatika, installazzjoni ta' amara ta' barra u xogħlijiet oħra ta' landscaping. Is-Sindku ta' San Ġwan, Trevor Fenech, qal li permezz dan l-investiment il-Kunsill qed ikompli jaħdem biex ikun hawn aktar spazji miftuħa f'San Ġwan u ambjent aħjar għal kulħadd. Is-Sindku qal li dan il-proġett se jkun qed jitrasforma ġnien George Zarb sabiex ikun ġnien komplut bil-faċilitajiet kollha u aċċessibbli għal kulħadd. Minn biex tgħin Eli Iżgħar ħajġi ġnien komplut bil-faċilitajiet kollha li jirrikjedi bħala ġnien. Investimenti ieħor ġewwa l-lokalità tagħna fejn din l-lokalità kella dejjem għal-qalba l-ambjent u hekk qed noffru dawn il-ġonna u open spaces, spazji miftuħa sabiex aħna nagħtu lokalità isbaħ lura lir-residenti. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzu Azzopardi spjega li dan il-proġett huwa proġett ieħor minn kullana ta' proġetti li d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed iwettaq f'diversi lokalitajiet sabiex b'kollaborazzjoni mal-Kunsilli Lokali ikomplu jsebbħu il-lokalitajiet tagħna. Il-Ministru Stefan Zrinzu Azzopardi spjega kif permezz dan il-proġett li se jsir fi ġnien George Zarb, il-Gvern qed ikompli jaħdem sabiex ikompli jitrasforma aktar żoni li kienu jinsabu fi stat mitlu f'ġonna u spazji miftuħa għad-gawdija tal-komunitajiet Maltin u Għawċin. Il-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed ikompli qed isosten lill-Kunsilli Lokali biex permezz ta' interventi bħal dak li qegħdin naraw hawnhekk ġewwa dan il-ġnien li qed jifforma ruħu inkomplu insebbħu l-lokalitajiet tagħna.